Eżis ħbieb, merħba għal rokna oħra mill-sensiela tal-kejl li qegħdin nagħmlu fir-Rescue Center tagħna. U hawnhekk jien ndawwar b'ħafna oġġetti li għamilna dan l-aħħar irrinovajna mhux ħażin. Din naħa għandi dan il-cabinet, dan jista' jkun li kien il-bażi ta' Grandmother Clock, imma il-parti ta' fuq ta' fi kien hemm l-arloġġ din qatt ma saret u aħna dawarnija u għamilnija f'kabinet li jista' jkun jista' jintuża kemm biex tpoġġi l-affarijiet fih ovvjament u anke bħala oġġett dekorattiv. Għandi dan il-bastun, fil-fatt għandna 2 minnhom u nista' ngħidilkom faċilment dan żbajnieh kollu iswed u mbagħad il-parti ta' fuq li kienet ikkulurita ħafna għamilnija bil-kulur debini. Fuq din naħa għandi wkoll issa ħadkun qegħdin tarawha din hija biċċa amara li bażikament użajna il-poġġamani. Il-poġġaman tat-taraġ tal-kewba, 4 kolonni minnhom u minnha ħloqna biċċa amara li tista' tintuża jew bħala parti diviżorja f'kamra f'open plan jew ukoll bħala console table, ġifri tkun tiġi mal-ħaj speċjalment ikollok il-kurutur dejjaq u fuq tista' tpoġġi l-affarijiet li trid. Warajja għandi wkoll dan il-manekkin ħanitkellem fuq u dan ħajkun qed jintuża biex fuq tintlibes libsa tat-tieġ u aħna preparajnija biex tkun kemm jista' jkun lesta ovvjament iddekorata għal-memorja speċjalment meta jittieħdu ritratti għal-memorja tal-futur. U warajja għaw din il-biċċa njama din kull min njama sempliċi u għamilnila ftit xogħol. Mela, tlaqna ħanurikom ix-xogħol li għamilna fuq dawn il-biċċiet tal-amara. Mela, ħanibdew fuq din l-linjama li semmejtilkom eżatt bħala l-aħħar oġġett għall-programm tal-lum. Din hija injama maqtuha skont il-qies li kellna bżonn ħadkun qiegħda tintuża biex tagħti il-meters tad-dawl u l-ilma wara l-bib ta' barra. U li għamilna ħloqna ftit image għaw raised stenciling, ġifieri hawnhekk il-background huwa stenciling imqabbes żbajnija kulur il-cream u mbagħad waħħadna daw il-molds mad-dawra ġifieri għamilnila frame u waħħadna mold oħra fin-nofs, tajna ftit kulur debini u mbagħad tajna il-browning wax. Il-browning wax ovvjament aħna nużawh biex noħolqu kemm jista' jkun effett anke li joħloq dak l-istil antik. U hawnhekk kif qed taraw għamilna dan il-bust, dan il-manekkin li bnieh xi ftit jew wisq għall-festa. Dan il-manekkin oriġinarjament kien għandu l-bażi tal-fiber, kellu ħafna ħsarat, kien maqsum minn nofs mill-ispalla minn hawnhekk u jibqa' sejjer ma' wara, l-ewwel ridna nsewwuh u mbagħad ridna naraw kif ħanitilfu ftit mill-effett tat-tiswija. Allura ħriġna bl-idea li nużaw il-kartapesta, darba użajna l-kartapesta it-tul kollu użajna bażikament kollha u karti użajna wkoll il-tissue paper. F'dal każ għax kull ma ridna noħolqu ftit dan it-texture dal-effett li hawnhekk biex il-libsa ovvjament mbagħad tieħu dera ħafna isbaħ. Li għamilna mbagħad żbajnieh abjad kollu ġifieri bil-biċċa ta' fuq bis-saqajb kollox u mbagħad waħħalna din il-forma, waħħalna din il-mold, daw il-molds ikunu ċatti u mbagħad bisħana jitgħawġu u tagħmilhom kif trid. Wara li tajnija l-abjad ukoll fuq kollox tajna użajna ximmer li huwa kulur il-perla biex il-bust jieħu ħajja ġdida u ħajja kompletament differenti minn kif kien oriġinarjament. Issa nistennew biex il-libsa tat-tieġ fl-aħħar inkunu nistgħu narawha fuq dan il-manekkin jittieħdu ritratti u naraw mbagħad il-memorja tagħhom fir-ritratti ovvjament meta jgħaddi żmien. Ma dan huwa x-xogħol ta' dan il-manekkin u vera ħadna gost
naħdmuh. U hawnhekk fuq din in-naħa għandna dak li għattilkom li seta' kien il-bażi għal grandmother clock. Ma nafux eżatt x'kien l-użu tiegħu ma dan jinqasam fit-tnejn għandu din il-parti għalija u l-parti t'isfel tiżarma għalija u fil-fatt dan huwa storage space li tista' tpoġġi l-affarijiet fih ovvjament hija maħduma apposta biex kemm jista' jkun ma jkunx moħħli. Dan kif kien oriġinarjament kien fi stat li kien qed jgħidilna biex vera nirrestawraw. U x'għamilna mela wara li xkatlajna waħda sew u tajnieh tindifa sew bil-prodotti li huma bbażati fuq sugar soap, tajna bejn 3 u 4 passati żeba sewda. U ħadet daqshekk għax tant linja ma kienet qaċċana tant kellha bżonn li ħadet naqra mhux ħażin. Wara li għamilna preparajna t-toqob għal-pumi għax ma kellix pumi ma kull ma kellhom qafla, allura għamilna pum hawnhekk u pum min-naħa t'isfel u mbagħad waħħalna dawn il-forom. U dawn il-forom, il-molds kif ġa semmejtilkom jistgħu jitgħawġu u f'dal każ ma kenniex bżonn imma wkoll jistgħu jinqatgħu bl-imqas. Ġifieri jekk niġu biex naqtaw daw il-forom insaħnuhom ftit u naqtawhom b'imqas biex nieħdu l-qisin it-tulijiet li jkollna bżonn. Fil-fatt għamilna hekk. Wara li waħħalna kollox erġajna tajna l-iswed fuq il-forom biex jieħu din il-qagħda din il-forma ġdida u mbagħad użajna il-kulur debini kemm fuq il-forom kemm fiha id-daħla tal-panew għamilna ftit anke fuq il-pum għax dan kien kulur il-bronz u missejnieh naqra bid-deb għamilna il-faxex hawnhekk u l-faxxa t'isfel u wara li nixef kollox użajna il-wax kannella. Tajdu li mal-wax kannella xiex għandna nużawh. La huwa iswed. Jiena speċjalment fuq l-iswed il-xema kannella nuża biex kemm jista' jkun tagħti iktar definizzjoni fejn hemm l-iswed u barra minn hekk peress li l-kulur debini kien qawwi ħafna bil-wax kannella il-xin li jkollu il-gold jonqos ftit u joħloq dan l-effett iktar antik. Allura dan huwa x-xogħol kollu li għamilna fuq din il-biċċa amara. Kif għattilkom tista' tintuża f'ħafna postijiet, tista' tintuża f'salott, tista' tintuża f'passaġġ, speċjalment jekk għandkom passaġġ dejja f'xi kurutur, u tista' wkoll tużaw anke f'kamra tas-sodda pereżempju, fejn tista' tpoġġi xugamani jew fejn tista' tpoġġi wkoll bjankerija jew l-ożor, eċċetera. L-użu ta' din il-biċċa amara inħallih f'idejkom għajdulna intom x'taħsbu għax vera nieħdu pjaċir mbagħad bil-kummenti tagħkom biex inkunu nafu aħna din l-amara fejn ħanużawha fejn ħanpoġġuha d-dar. U fl-aħħar u mhux l-inqas din hija biċċa amara li anke semmejtilkom fil-bidu dawn huma 4 balavostri ta' poġġaman antik. Dawn huma balavostri tal-kewba ġew immuntati fuq bażi tal-injam solidu, ġifieri għandek injam solidu mhux ħażin, u din biċċa amara mhijiex ħafifa u hija ideali biex anke tuża bħala parti diviżorja jekk inti għandek open plan jew fid-daħla tal-post fejn tgħix inti tista' tintuża fil-ġemp, tista' wkoll tiġi imserħa ma' ħajt u isservi bħala mejda bħala console table ngħidula aħna, u mbagħad il-parti ta' fuq hija l-istess bħal parti t'isfel li huwa injam solidu, injam b'saħħtu. X'għamilna fuq din il-biċċa amara wara li naddafniha sew u anke xkatlajna mhux ħażin dawn il-balavostri
tajna passati ta' iswed biex ovvjament ikonna il-bażi tal-kulur. Użajna l-iswed għax huwa kulur li m'għandux żmien mhuwiex biss għax huwa moda imma wkoll għax l-iswed ta' iktar definizzjoni lil dawn il-balavostri. U mbagħad li għamilna użajna dekupaġġ kemm hawnhekk mad-dawra u anke isfel għamilniha fuq il-ġiex naħat biex jekk ħadd intuża bħala diviżorju jkollok l-istess ħaġa fuq il-ġiex naħat. U mbagħad għamilna wkoll il-wiċċ għamilnieh ukoll bid-dekupaġġ. Fil-fatt użajna il-karta li użajna hija dekupaġġ paper apposta, il-bażi tagħha l-kulur bażi huwa iswed, allura fejn hawn il-fjuri joħroġ iktar irfinut u joħroġ isbaħ għax il-kuluri jisom ħirġin mill-amara. Wara li restejna dan il-proċess kollu u nixef kollox din id-darba ma tajniex xema imma użajna sealer li għandu naqraf li għandu ftit ileq fih, ġifieri mhuwiex ileq ħafna ma jistax ngħidulu li huwa gloss dak il-każ u laqas huwa semimat huwa inqas minn semimat imma ridna nużaw biex jagħti definizzjoni isbaħ li dawn il-balavostri ukoll jagħtihom ftit tar-rispett ta' kemm ħadmu matul iż-żminijiet meta dawk kienu qegħdin jintużaw bħala poġġaman ta' taraġġ u wkoll ovvjament biex kemm jista' jkun dan ix-xogħol jibqa' sabiħ kif inhu u wkoll jagħti dera isbaħ lill-ambjent fejn ħatkun qiegħda. Grazzi tal-li erġajtu ħadtu paċenzja bija. Nispera li din ir-rokna tal-lum kienet ta' interess għalikom. Grazzi ħafna tal-kummenti sbieħ tagħkom, speċjalment meta tarawni fit-toroq. Twafquni biex tgħiduli grazzi tax-xogħol li nkun qed nurikom u wkoll b'xi mod intom qegħdin titalmu. L-iktar ħaġa importanti li napprezzaw li l-affarijiet li għandna madwarna flok narmuhom nistgħu noħolqu xi ħaġa oħra bihom biex insebbħu l-ambjent li aħna ngħixu fih. Sakemm nerġgħu nittaqgħu id-darba li jmiss saħħiet.